Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Illum ġejna taħt il-pont tal-Mosta, tal-Bridge. Naħsib nitilgħu wkoll ħdejn il-kappella iktar tard. Magħna llum għandna il-Brian. Good evening. Good evening, Eve. Good evening. Mela, ġejna hawnhekk għax l-aħħar ghost hunt li għamilna bdejna naraw bdejna naqbdu ċertu anomaliji. Jiġifieri anomaliji mhux bil-forsi ħaġa paranormali, imma bdejna naraw li l-readings fuq l-equipment tagħna ġifieri kellna tliet biċċiet equipment. Bdew jimmarkaw wieħed pereżempju radiation għolja u daw it-tnej strong EMF emissions. Issa law ħaġa li ħanagħmel daw tiġa mexawlin għandna il-radiation meter qiegħed f'idej Mirko u ħanamlu base reading ħalli naraw li jekk hawn xi ħaġa tispajkja forsi xi ħaġa ambjentali. S'issa ħanajtek ilhom mexawlin għadni ma rajt xejn, jiġifieri dwar dawra s'issa ma jidher li hawn xejn. Mela, dan huwa tri-field meter. Dana bażikament ikejjel tliet affarijiet EMF, radiation u temperatura. Temperatura qed hawnhekk u jekk jispajkja tibda tisimgħu l-onet dan idoq. Apparti minn hekk tibda tara ħiexa l-aħmar, jiġifieri jien qed nisma' l-kliem. Iva anke jien qed nisma' l-kliem. U l-ewwel jien hawn nitkellem bdejt nisma'. Inti terbombja. Imma naħseb inti kont terbombja Owx. La inti qed terbombja. Jien qed terbombja? Alright. Għax isni hawn nitkellem bdejt nisma' xi ħadd jgħid jitkellem warajja. Jixed issa. Da beda jixed. Imma da normali li jagħmelek ta'. Da pereżempju issa tixal fuq l-aħmar. Però issa aħna li rridu nagħmlu rridu naraw. Għax inti ma tistax toqgħod fuq equipment wieħed. Issa dana batteries tiegħu ġodda. Jiġifieri dawna jista' jkun li jkun hemm pereżempju xi batteries ikunu baxxi u jixal. Imma dan l-ewwel ħaġa li għamiltu qabel ma ġejt hawnhekk tfajtlu xi batteries ġodda. Dana batteries ġodda wkoll. Sissa m'għandi minn nara xejn reading, issa daħantiħ f'idejk l-aħħar darba li konna hawnhekk. Isu beda jiġi r-riħ u kif jagħmel ir-riħ il-radiation meter beda jispajkja xi 79 Mirko. Mela 0.78. 0.78, 0.79. L-notajna hija li dawn iż-żewġ apparat bdew jixalu u minnhom il-kamera ta' Mirko glitchjat ukoll. Ma rajna xejn dikinhar, ma smajna xejn, jiġifieri ma kienx hawn xi ħaġa li tgħidlu nistgħu ngħidula paranormal, imma ovvjament dawn huma affarijiet li jistgħu jkunu ambjentali. Ħanaraw illum xi jiġri. Issa jekk ma naraw xejn, ma jiġri xejn hawnhekk, niċċaqalqu mmorru fejn il-kappella. Ħadd użal parametra kif? Nużaħħa issa tajt? Kont ħanużaħħa fuq fil-kappella. Jew inkella nużaw jekk nibdew naraw xi tip ta' sinjali. Dak għaddej ġa. Dak ġabed araħ. Da ma qalbi ma taħseb. Dak naħseb jien. Pacemaker. Il-pacemaker.
Lissa nibdew bl-esperiment, nibdew insaqsu. Għalkemm ma tantx toġobni l-idea ma din hija prattika normali li jagħmlu l-ghost hunters. Li jispajkja dak normali. Inti l-importanti li jekk taraħ pereżempju jispajkja u jibqa' lek fuq l-aħmar. Ejwa, hemmhekk imbagħad nibdew naraw għal xiex. Sissa jiena hawnhekk m'għandi xejn. Ma nassumi li jekk tiegħi jispajkja jibqa' fuq l-aħmar jibda jixel tiegħek ukoll. Suppost. Suppost. Teknikament hekk suppost. Temperatura qiegħda 16 bħalissa. Mal-karozza tajjeb. Inħallu ftit ħin. Ħalli naraw hekk jiġri xi ħaġa. Jekk naraw li m'għandniex sinjal, nibdew nistaqsu xi mistoqsijiet. Bħalissa kwiet qiegħed tiegħi dan. Xejn ma timmarka. Literalment. Mela, ejja ħanaraw. Ejja ħanaraw jiġri xi sinjal. Hawn xi entità li trid tikkomunika magħna. Ma jirrispondieni. Tiegħek qed jaħdem? Le, s'issa xejn. Tiegħi assolutament xejn. Hawn xi entità trid tikkomunika magħna. Tina sinjal. S'issa xejn. Jekk iva tittixel fuq l-aħmar u fuq iż-żewġ. Tiżommu. Fuq iż-żewġ instrumenti jekk jogħġbok. Qed tilluna xi kwitaw. Kważi qed isafru widnejja bil-kwitlaw. Hawn xi ħadd irid jikkomunika magħna. Tina sinjal. Nipprova nagħmel ħaġa ħalli niċċekkja li dan qed jaħdem sewwa. Hawnhekk. Ejwa. Qed jaħdem, ġifieri da qed jaħdem. Ovvjament qed jaħdem għax missejt il-mobile. Jaff forsi ħabba l-mobile da tixel. Jista' jkun. Però issa suppost qed tieqaf x'bin. Hawn xi entità trid tikkomunika magħna. Tina sinjal. Naħseb qegħdin kmieni. Bla ħarġu. Jekk hawn xi ħadd jixtieq jikkomunika magħna, tina sinjal jekk jogħġbok. Żomma fuq l-aħmar kif jista' jkun. Dik qiegħed. Tittixel il-bozza l-oħra wkoll biex inkunu nafu li qiegħdaw. Il-bozza l-ħamra jekk jogħġbok ixel biex inkunu nafu li qiegħed hawnhekk. Jekk trid turina l-preżenza tiegħek, ixel sal-bozza l-ħamra jekk jogħġbok. Fuq tiegħek xejn. Xejn s'issa. Nieżla t-temperatura hawnhekk. Jien qed inħoss naqra bart. Fatt niżlet 15 minn 16.
Kienet 16.2, issa għada 15.7 bħalissa. Jekk qiegħed viċin u tixtieq tikkomunika magħna u tgħidilna li qiegħed hawnhekk jew li qiegħda hawnhekk, ixel il-meters tagħna sal-bozza l-ħamra jekk jogħġbok. Suppost reġgħet tieqa t-temperatura issa. Niżlet. Jien m'għadniex inħoss bard daqskemm bdejt inħoss ftit ilu. Fuq hemm in-nies. Għadni kemm rajdell hemm fuq. Fejn il-kappella hemm in-nies. Rajdell rajtu miexi u smajt lilħna. Ma naħsibx li dan qed jixel għax hawn xi preżenza. Naħseb iktar xi ħaġa fl-arja għaliex Xi ħaġa fl-arja ġeneralment tkun. Arġa' saqsih Brian. Għax jesu lilek qed jisimak. jekk tixtieq tikkomunika magħna u qiegħed hawnhekk jew qiegħda hawnhekk, nitolbok jekk jogħġbok dejjem tur il-preżenza tiegħek billi tixel il-meters tagħna sal-bozza l-ħamra jekk jogħġbok. Xejtan. Xej l-qasjen. Għaw xi entità tixtieq tikkomunika magħna. Tina sinjal. Warina li qiegħed hawn. Jien qed nerġa' nħoss il-bard. U din qed jixel. Tiela t-temperatura 15.8. Tiegħek qed jixel eħe. Sissa tiegħi għadu m'għamilx sinjal wieħed. Għax issa tkun interessanti jekk naraw illi pereżempju tnej li huma qegħdin jimmarkaw xi ħaġa naraw dan ukoll. Għax l-aħħar darba hekk beda jagħmlilna pereżempju tlieta li huma. U mbagħad jieqfu tlieta f'daqqa. U hemm minnhom li kienet naqra aktar konvinċenti il-tlieta li huma jimmarkaw u glitchjat il-kamera. Ma s'issa m'hawnx sinjal ta' xejn. Arġa' saqsi inti Brian forsi lilek jisimak. Jekk hawn xi ħadd li jixtieq jikkomunika magħna u jixtieq juri l-preżenza tiegħu, ibatilna messaġġ fuq dan l-apparat jekk jogħġbok. Jekk hu possibbli messaġġ li nkunu żguri li xi ħadd qed jikkomunika magħna. Xejta. Xeju. Trid nippruvaw bil-flaks? Provaw? Issa, Brian, ħanżanżlu biċċa apparat li wasal illum. Dana jismu Flux 2. Bażikament li għamel dan għandu żewġ proximity sensors, naħa u naħa. Issa, qiegħda li l-għonet tissetjalu il-sensittività tiegħu. Ġifieri kif nixalu jien, ħanamlu hekk. Hekk qiegħed għal distanzi osra. Hekk meta jixal vjola qed jaqbad distanzi iktar il-bot. Ġifieri kif ħajgħaddi xi ħaġa minn din naħa u jdum mixaw l 20 seconds biex inti tinduna illi għamillek sinjal u mbagħad jintefa' u tarġa' tibda taraħ tebteb. Mela, minix ħanissetjaħ fuq high sensitivity ħanamlu close range. Importanti li titħallih jikkalibra naqra, ġifieri ħanpoġġih x'imkien fejn ma nersqux lejh aħna. Għax dan ovvjament kif ħanersqu lejh. Ħajdoq. Sewwa? Ħanamlu fuq in-nofs anzi, ħanamlu hekk. Tuħ ċans? Għat jaqbad il-ħaxix fil-fattaraħ.
U hekk. All right. Ekk irid xi ħadd jgħaddi viċin Hekk ħafna irid tiegħek. jgħaddi xi ħaġa minn ħdejh, jiġifieri jekk nagħmel test ħalli naraw li vera jaħdem. Issa iktar ma nersaq viċin, iktar ħajwersaq. Intuħ ċans jirresettja, jarġa' jibda jtebteb. All right, irresettja. Għaw xi ħaġa trid tikkomunika magħna. Għandna dal-apparat kollu. Tina sinjal. Per eżempju dan il-Flux 2 jintuża wkoll biex issaqsi l-mistoqsijiet. Ġifieri jekk pereżempju ħansaqsi jekk hawn xi ħadd sewwa, iva tfisser ħadd ixgħal l-aħdar, le tixgħal l-aħmar. Mara pereżempju aħdar, raġel, hawn xi ħaġa tiddoqra. L-ewwel darba li għamilha. Da xejn. Xejju. Mela ħanaraw fuq il-Flux hekk kien xi sinjal. Qed jimmarka wkoll. Hemmu. Jien qed inħoss il-bart. Anki jien. It-temperatura raġgħet niżlet. Jekk hawn xi ħadd irid jikkomunika magħna, tista' tuża l-piramida li qed tixel bħalissa blu u turina li hija hawnhekk viċin tagħna billi tmur ħdejha. Dak xi ġifieri meta jkun qed idoqq hekk. Jibqa' jdoq, fimni qed jaqbad xi ħaġa żgur. Imma da xejn. Fil-fatt ħan nirreżettjah. Jekk hawn xi entità magħna, hemm dik il-piramida mal-art. Urina li qiegħed hawn. Hawn xi ħaġa li qiegħda fil-viċin, ersaq leha. Urina li qiegħed hawn. Qed ninnota li tiegħi jibda jixel meta jkun hawn naqra Raġajn araħ. Raġa, Jiet ninnota darba li l-istess. meta jkun hawn naqra ziffa jibda jixel. Aħna għadna ma nistgħux nifhmu jekk il-meters tagħna mhumiex jixelu minħabba n-natura jew għax hawn inti preżenti magħna. Jekk hawn inti preżenti magħna u tixtieq tikkomunika magħna, jekk jogħġbok tista' tina sinjal ċar u tixel kollox. Hawn xi entità li trid tikkomunika magħna. Hemm dik il-piramida. Iva qalli. Issa, jekk inti qiegħed ħdej il-piramida, jekk jogħġbok tista' turi wkoll fuq l-istrumenti tagħna li qiegħed viċin billi tixel l-istrument tiegħi sal-bozza l-ħamra jekk jogħġbok. Jekk qiegħed hawn, tista' tagħtina sinjal?
Dak jaff qed jgħaddi xi ħaġa minn ħdejha, le? Xi dubbien. Proximity hekk jaħdem, proximity meter. Jekk tarsaq viċin tiegħu, idoq. Issa, peress li daqqek dak il-mod, għaddit xi ħaġa vera viċina. Għax kienet steady il-ħoss. Ġifieri kieku idoq jiblipja. Issa iktar ma tarsaq viċin tiegħu, iktar ma tarsaq viċin tas-sensor, u jibqa' steady il-ħoss. Nerġgħu nsaqsu. Hemm dik il-piramida mal-art. Jekk qiegħed hawnhekk. Ixgħalinna orina li qiegħed hawn. Vera qiegħed hawn? Jew hija anomalija tal-equipment. Jekk iva xala ħadra. Jgħataw u mhux anomalija tal-equipment. Trid tersaq viċin. Ixala ħamra fil-każ. Qed indejquk tridna nitilqu minn hawn. Iva tixal aħdar, le tixal aħmar. M'għandix readings aw xejn. Saqsih inti Brian. Tixtieq tikkomunika magħna jew tixtieq li nitilqu? Jekk tixtieq li tikkomunika magħna, ixel il-piramida ħadra. Tridna nitilqu jew nibqgħu hawnhekk biex forsi tikkomunika magħna. Jekk tridna nitilqu, ixel il-piramida ħamra. Jekk tridu nibqgħu, ixel il-piramida ħadra. Ħanerġa' nistaqsik. Tridna nibqgħu hawn biex nikkomunikaw miegħek, jekk iva ixel il-piramida ħadra. Jekk tridna nitilqu, ixel il-piramida ħamra. Biex tixel il-piramida tittersaq viċin ħafna tagħha. Ma jien naħseb qed jgħaddi xi ħaġa forsi. Ma nafx kemm tkun żgħira l-oġġett biex bħal nemusa jew dobbiena. Nemusa u kemm titqibad ħafna. Ejja, hawn qed iduru manki ma' wiċċi. Ma nafx bħal speċi ma nafx nemusa hekk taqbadix. Tixtieq li nikkomunikaw miegħek? Iva jew le? Jekk iva ixel il-meter tiegħi sal-aħmar u l-piramida ħadra. Għax sa issa ma nafux jekk inti x'qiegħed hawn jew le. Xalet ħamra l-ewwel darba li xalet ħamra. Jiġifieri tixtieqna nitilqu minn hawnhekk? Jekk iva ixel l-aħdar issa. Jekk tridna nitilqu minn hawnhekk, ixel l-aħdar issa. Qegħdin indejquk, tridna nitilqu. Jekk tridna nitilqu ixel l-aħmar jekk jogħġbok. Ma nixtiequx li ndejquk. Jekk qiegħed hawn, ersaq viċin tagħna ħalli nkunu nafu fil-preżenza tiegħek. Tridni nersaq lili?
Jekk qiegħataw ixel il-piramida ħadra issa, jekk jogħġbok. Illum ma rajniex ħajt sinjal ċar. L-aħħar darba kellna sinjal li bdejna isna nirreplikawh. Illum ma nafx jekk insejħilhomx kombinazzjonijiet. U peress li qiegħda mal-artu kollu fid-dlam ma tafx tkun għaddej minn ħdejja. Eżattu. Tfulu l-white noise. Ħarġajna Johnny. Ma kif jaħdem eżatt? Jaqbad Random. il-waves jew ma minn fejn jiġibu minn. Għadin nitkellmu fuq mobile, ġifri jina as-such mobile ma nafx x-sensors għandu ġo fih. Pero u li jgħajlek fuq l-application, għalek aħna ma nemnux bih dal-application, dan għandu librerija ġo fih, klim, u kultant jaqbad jirrendimja bħal da. Ġili, per eżempju, tagħmel sija, ma tismax nofs kelma. Aħħar darba meta konna hawnhekk, isu tellerita ħin koll. Imma bliema lingwa dan. M'għandix idea, l-aħħar darba bil-Ġermaniż pereżempju beda jgħidilna n-numri. Min kellna magħna l-guest Charles saqsih tina numru minn 1 sa 3. U flok beda jitkellem bl-Ingliż jew bil-Malti, da qabad jitkellem bil-Ġermaniż, beda jgħidilna Harry. Saqsih inti, forsi jtina xi numru. Għawek da jiblih imma dejjem. Vera, hawnhekk jiblih. Go, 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 għed jenna. Jek tixtieqna li nitilqu, erġa' repet il-kelma go. Per eżempju, nnotajt li l-piramida xejn ma xalet issa. Ara kemm ilha wieqfa l-piramida. Arġa' saqsih inti Brian. Qed jitħaq bina nan. Mek qisu. Jekk tixtieq li nitilqu, nixtieqek tagħmel żewġ affarijiet. Tixel il-piramida ħamra u tgħidilna go fuq il-mobile fuq l-application. Ħanerġa' nistaqsik, jekk tixtieqna li nitilqu, ixel il-piramida ħamra billi tersaq viċin ħafna tagħha u għajdinna go fuq l-application tal-mobile li għaddej bħalissa. Nothing at all. Nothing u Duran beda jgħid. Il-piramida xejn, għadha m'għamlet sinjal wieħed. Xelet ħadra. Issa. Jekk qiegħed hawn għaliex qed nara li l-piramida xelet ħadra, għajdilna xi ħaġa minn fuq il-mobile, numru mill-1 sa 3. Ma nafx hekk qed nimmaġina, ma fejn il-kappella tnara dellijiet. Issa hekk mhix nies ma nafx. Ma nafx hekk qed nimmaġina jien, imma qed nara Imma dellijiet. tinsix hemmhekk hemm il-bosots, ġifieri xi ħaġa żgħira templifika ruħha. Tamplifika ruħha vera jistgħu jkunu ħamiem. Ma li rajt l-ewwel del kbir kien del ta' bniedem. Mhux immorru hemm. Morru hemmhekk Mirko. Jiena kont
nipproduċi program fuq television. U f'Halloween, fi żmien ta' Halloween, kont nagħmel programmi tematiċi wkoll, ġifieri fi żmien Valentine's Day u Halloween. U f'Halloween konna morna post ġewwa Bormla li huwa wkoll mużew Birmula. U John, il-proprjetarju, kien qalinna li hemmhekk u jħossu jara xi affarijiet. U aħna għadna mhux problema, mmorru hemmhekk u filgħodu morna biex naraw id-dar u kif ħanarmaw biex u mbagħad flaxija konna ħaqattaw lejl hemmhekk niġbdu. U kif dħalt jien fid-dar għamli ġismi xewk mill-ewwel bdejt inħoss bard kbir. U jisonduna għalli għawid dur miegħek. Minat għalli għaw ruħ mara u għed dur miegħek u għed tara minn inti u whatever. U xin konna nizli nisfel bdejt inxom riħa qawwija ta' leder, ta' ġilda. Di semmuha ħafna. Ġilda isom dawl ta' żwiemel li is-sedil xajdula li. Is-sedil ta' żwiemel. U nżilna isfel u għandu isa għar isfel. Nżilna fih konna. U għadna għat mela l-intervista miegħu nagħmluha u isfel. U għaddiet, morna flaxija, armajna, u ġu konna jiena, il-camera person u John. Biss. Ħadna l-intervista u għaddiet, ma rajna xejn, ma rajt xejn, ma ħlief dawk li ħassejt fil-ħodu. Ximmort qed nisma' l-intervista ta' John u beda jirrakkonta xi affarijiet. Fl-aħħar nisma' leħen fuq il-video jgħid li le. U ma kien hemm ħadd ħliefna, ġifieri, u la jien ma kont qed nitkellem l-camera person, John biss. U leħen ta' mara? Leħen ta' raġel. Mill-bot, isu qed jirrispondi, kien qed jgħid xi ħaġa John u isu qed jirrispondi l-John u qallu le. Fil-fatt kienet ħriġta fil-programm, però ma nafx seta' kienet, imma nstemat, tinstema' ċara le. U jekk jgħidlu le. U esperjenzi personali tiegħek għadxi darba? Esperjenzi kelli meta kont żgħir. Jien għan-nanna tiegħi kellha dar kbira tal-kavallieri, il-Birgu. Għadha hemmhekk illum okkupata minn barranin, xtrawha xi barranin, u rranġawha u whatever. Ma meta kont żgħir, di konna mmorru naraw in-nanniet aħna ġifieri ma' ommi u ma' missieri. U d-dar kienet kellha il-bib kbir quddiem u tidħol u għandha jisa landing kbir. On the right kellha il-kċina u d-dining room, on the left kellha il-bathroom u mbagħad taraġġ kbir tal-ġebel għal fuq bil-ħġieġ jagħti over għal-bitħa kbira bil-xajdulu bil-bir. U jgħidu ma nafx hekk hux se żball, stand to be corrected, imma di anka fil-kċina kellha isa dija u xejdula tunnel mid-dar għal Santir, għal Sant'Angelo. L-aħwa, all right. Jgħidu li kien hemm xi tunnels mid-djar biex il-kavallieri kienu mid-dar tagħhom jispiċċaw fil-forti. Stand to be corrected. Qatt ma rajtu ġifieri dak. Kont jiena hemmhekk kont żgħir u di li qed nirrakkontalek kienet 4 snin, kelli 4 snin. Kont qiegħed fil-bitħa nilab, ommi u missieri u n-nanniet qegħdin fil-naħa tal-kċina u jien qed nilab u fuq l-antiporta nara wiċċ bid-daqna u xar twil. U jien dak iż-żmien ma kont naf xejn ħlief Jesus dak iż-żmien. U jiena dħal ġewwa fil-kċina mort ngħidlhom Jesus, Jesus. U sakemm ħareġ id-daddy biex nurih, ma kienx hemm, ġifieri. Però id-daddy kien kellu l-kamra fuq ħdej fuq il-bejt kważi u kienet kesħa ħafna. Ġifieri d-dar anke fis-sajf, fl-eqqel tas-sajf dik il-kamra kull min jgħaddi minnha isa qiegħed ġo friġġ.
U t-sija tiegħi li tiġi l-lum mejta oħtu l-kbira kienet tajt meta kienet żgħira kienet tilab ma' tifel fuq it-taraġġ. Ġifieri, ifhimni dar antika ħafna. Jiena ma nafx jekk dak li rajtux fantazija tiegħi, però jekk tgħid li pinġih illum xorta npinġihulek. Baqa' impress ġo moħħi dak il-wiċċ. Ma kienx jidher ġifieri għax kienu tork u jidher bid-daqna twila u xar twil. Ġifieri u jien. Rajtu xar ġifieri. U jiena l-unika image li stajt nikkomparah miegħu ta' dik l-età kien Jesus, għax santi kont nara u Mhux hekk. affarietek. Naħa. Interessanti ħafna. Però jiena xettiku ħafna ġifieri jiena kif għatlek anka kif konna qed nitkellmu qabel, inħoss ċertu affarijiet xi kultant, però again, nibda ngħid imma dan forsi l-moħħ anka pereżempju inkun qed nisma' l-podcast tagħkom bil-lejl għax jien nisma' biex norqod nisma' il-podcasts. U ġieli nisma' tagħkom u mmur sal-bathroom inkun naqra dawk il-question marks fid-dlam sakemm nasal imma. Speċjalment tkun xi esperjenza. Jkun esperjenzi minn dawk li tagħmlu inti u sajan. Però jiena dak il-każ biss li rajt, nista' ngħid li forsi rajt xi ħaġa u laqqas jiena ċert, però jekk issaqsini llum, impinġihulek l-wiċċ għax għadni niftakru. U x'dirlek minn din l-esperjenza hekk illum għamilna ghost hunt? Jiena ġejt with an open mind, ħankun onest miegħek, xtaqt nara u nħoss xi ħaġa, però avolja on the other side ma xtaqx, għax naħseb kont nitla' niġri l-wiet mammis mamkien, għax naħseb li kulħadd li jekk jintaqa' ma' xi ħaġa hekk. Fil-mejja. Kif tajt jiffriża jew jiġri. So, però I would want to have experienced something, però xorta bħala esperjenza ħadd gost ġifieri interessanti. Daw il-gadgets kollha ma kontx naf bihom, speċjalment meta rejtni l-piramida xi ħaġa li jiena kollox ġdid għalija. U nerġa' nagħmilha ġifieri, però ma nafx kif tista' effettivament tikkomunika ma' daw l-affarijiet. Aħna kif għatlek l-ewwel aħna din nesperimentaw with an open mind ovvjament, qegħdin naraw hekk ikunx hemm replication tal-oġġett ġifieri għalhekk għandna aktar minn equipment wieħed. Għadha kif bdejt ngħidlek l-ewwel l-equipment jaf ikun qed jimmeġerja xi ħaġa li hija naturali. Sewwa. Issa ghost hunt tagħna da ma spiċċax. Issa wasalna fuq, ntlifna biċċa. Faċli tintilef hawn. U ħanerġgħu nagħmlu bħalma bdejna nagħmlu taħt il-pont, ħanippruvaw nagħmlu hawnhekk. Forsi hawnhekk ikonna naqra iżjed lak u forsi naraw l-equipment hekk jimmarkax xi ħaġa. Ħażin hawnhekk imma biex tiġri. Mela. Tlaqna. Mela. Arġajna ħadna base reading ta' hawnhekk ukoll biex naraw illi mhux qed jispajkja għal xejn. S'issa ma jidhirx illi hawn xi sinjal. Radiation meter 0.23. Ħanaraw illi l-piramida qed taħdem. Ħanipprova nersaq lejha jien. All right. Edha low sensibility. Intu ċans ħallet ir-resetja. Jekk tixtieq tikkomunika magħna, jekk inti qiegħed hawnhekk, tista' tersaq lejn il-piramida, ħalli tixel il-bozza ħadra jew ħamra u nkunu nafu li qiegħed magħna hawnhekk jekk jogħġbok. Temperatura qiegħda 16.
Għaw xi entità trid tikkomunika magħna. Ersaq viċin tal-equipment. Hemm dik il-piramida mal-art qiegħda tixgħal blu bħalissa. Jekk tersaq viċin tagħha ħa tixgħal u ħa tagħmel ħoss. Urina li qiegħed hawn. Okay, I found this on the web for ocean equipment. Check it out. Siri. Madonna Siri. Di aħjar. U xal il-5G. Kien plane mode? All right. Mela mobile qiegħed plane mode ukoll ħarġajna. Jekk hawn xi ħadd li jixtieq jikkomunika magħna u tixtieq turi l-preżenza tiegħek, tista' tagħtina sinjal jew fuq il-meters tagħna jew billi tersaq lejn il-piramida li hemm mal-art dejn il-kappella. Saqsu mistoqsijiet diretti. Għaw xi ħadd xi preżenza? Iva jew le? Għaw xi ħadd viċin tagħna da xejn. Xej. Assolutament xej. Min banda naħu pjaċiri li ma jkollniex sinjal. Għax jekk jagħmel sinjal it-tlieta li huma, mbagħad ngħidu mill-orrajt hemmhekk hemm anomalija. U nibdew naraw għal xiex. Għax kieku jibda jispajkja randomly wieħed speċjalment ngħid orrajt ngħid mela xi malfunction tal-oġġett tal-equipment. Imma jekk ma hu xejn. Nerġgħu nsaqsu mistoqsijiet diretti. Għaw xi entità trid tikkomunika magħna, tina sinjal. Hemm dik il-piramida mal-art tersaq viċin tagħha ħa tixgħal u ddoqq. Urina li qiegħed hawn. Temperatura tiela 17. Xi tfisser dik? Normalment tinżel, ne? Mhux bil-fors ta' kien hemm każijiet fejn ghost hunters jirrappurtaw li ħassew sħana. Pereżempju hemm każijiet ta' ghost hunters illi pereżempju iħossu xi grief ma' darhom jew pereżempju xi titlalhom fawra monhom. Mhux neċessarjament tinżel it-temperatura, dik hija l-iktar ħaġa komuni li jiġri, inti li tinżel it-temperatura hija l-iktar ħaġa li nisimgħu. Però kien hemm każijiet fejn titla', pereżempju bħalissa qiegħda 17.2. Il-piramida għadha m'għamlitx ħoss. Jekk inti qiegħed viċin, ersaq lejn il-piramida jekk jogħġbok. Da tixel fuq il-ħadra hija xi ħaġa normali.
Jekk qiegħed hawnhekk. Jekk qiegħed hawnhekk. Ixel il-bozza l-ħadra jekk jogħġbok. Ersaq fuq in-naħa l-oħra tal-piramida. Jekk qiegħed hawnhekk, erġa' ixel il-piramida. Tixtieq tikkomunika magħna? Stornel. Stornel, smajtu, għasfur? Samaw. Dak hija da. Stornell dak. Warina li qiegħataw ixal il-piramida rsaq viċin tagħha. Issa tafx nipprovaw? Brian, jekk tixal il-piramida, immorru bl-equipment tagħna viċin. Ħanaraw jaqbad xi ħaġa. Hawn xi preżenzi viċin tagħna ersaq lejn il-piramida. Jekk kont int li xelt il-piramida erġa' ixela jekk jogħġbok. Tela 18 it-temperatura. Tela 18. U tiela 18.1, 18.2. Jekk qiegħed ixel il-piramida jekk jogħġbok. Inkunu nafu biss li qiegħed jekk tixel il-piramida. 18.4. Tixtieq tikkomunika magħna? Ixel il-piramida jekk iva. Trid torina sinjal li hawn xi ħaġa. Jekk iva xal il-piramida ħadra. Fuq in-naħa tax-xelluk titmur. Temperatura għadha tiela 18.5, 18.6. Ħannara kemm hija sensibbli. Jisu piet.
Bit il-bot. Mela, bħalma miltien, ersaqt lejn il-piramida. Ersaq viċin tagħha. Ħalli naraw illi qiegħed ta' waħdejna. Saqsi jekk hawn xi ħaġa diretta. Jekk mistoqsijiet diretti, naraw iva jew le. Li t-tweġiba tkun iva jew le. Tixtieq tkellimna? Tixtieq tkellimna jekk iva ersaq lejn il-piramida. Viċin. Temperatura tiela 19 tarat. Tixtieq tagħmel kuntatt magħna jekk iva ersaq lejn il-piramida. 19.5, 19.6. Anke barra l-istess? Issa niżla f'daqqa 19.19, 18. Tixtieq tagħmel kuntatt magħna jekk iva ersaq viċin lejn il-piramida. Temperatura niżla, point degrees. Isu kull ġis sekondi niżla point degrees. Tixtieq titkellem magħna jew turi l-preżenza tiegħek jekk iva ersaq lejn il-piramida. Qegħdin weħidna hawnhekk jew hawn inti wkoll. Jekk iva, jekk qiegħed hawn ersaq lejn il-piramida. Jaff forsi ma jifhimx bil-Malti. If you are here, kindly walk towards the pyramid on the floor, please. Temperatura ta' tiela. If you would like to make contact with us, kindly walk towards the pyramid on the floor. Bil-Ġermanis ma nafx, Stramba, ma. Random kienet. Ma jidirx li hemm xejn mal-art tiegħek. Jekk kont int li xelt il-piramida issa, tista' jekk jogħġbok terġa' tagħmilha? Jekk kont inti li xelt il-piramida ħadra, tista' jekk jogħġbok terġa' tagħmilha biex inkunu nafu li inti kont.
Jekk nersaq viċin jiena, tixela? Temperatura talat 20.5. .7.8.921 il-laħwa. Ara daqxej kif nitira 21.3, Jekk qiegħed fil-viċin tagħna, 21.4, ersaq viċin lejn il-piramida ħalli nkunu nafu li inti qiegħed hawn. Amen, naħsebha. Jekk inti qiegħed hawnhekk magħna, ersaq issa lejn il-piramida jekk jogħġbok ħalli nkunu nafu li qiegħed hawn. Tixtieq li mmorru? Jekk iva, ixel il-piramida. Possibbli t-temperatura tal-bozza? Kemm qiegħed issa? 19.5. Immaġinax li t-temperatura tal-bozza. Ma kieku l-bozza mhux qiegħda l-ħin kollu fuq għal-qasu. X'derlek, Brian? Jiena id-diżappuntat għax ma rajna xejn. Alla volja kif għatlek kont niġri kieku. Le, ħadd gost esperjenza ġdida, ġifieri l-ewwel darba li qiegħed fuq dil-ghost, ħadd gost niltqajt magħkom l-ewwel darba. Le, ġifieri jiena lest li nerġa' nagħmilha din l-esperjenza għax vera ħadd gost anke tallimt xi affarijiet ġodda minn daw l-istrumenti li L-istrumenti xi ħaġa interessanti u imma kien kif għatlek l-ewwel m'hemm xejn xjentifiku fuqhom. Ġifieri jista' jkun li huma anomaliji naturali. Però meta mbagħad jibdew jiġru ċertu kombinazzjonijiet, meta jibdew ifaqqaw ngħidulhom jiena l-equipment kollu flimkien bħalma ġaralna l-aħħar darba. Ovvjament tibda tistaqsi isma' għaliex? Llum ma ġara xejn, letteralment. Assolutament. Kultant il-piramida bdiet tixal, l-emmolaw. Però ma nafux għal xiex. Imma ma nafux għal xiex. Però meta tibda tipprova tqabbilha mal-equipment ieħor, kieku l-equipment kollu beda idoq u jixal kollox fl-istess ħin, ngħid orrajt, ngħid hawn xi ħaġa. Meta ngħid hawn xi ħaġa mhux bil-forsi hija xi ħaġa paranormali. Però kien hemm l-anomalija wkoll tat-temperatura, li bdiet t-temperatura malaj. Dik rajta Stramba ftit. ħafna, żgur minn 17 talat 21 fradda ta' salib, ġifieri ħaseb hemm minnhom mirkonti batta u xek batta tiela. Minn 19.1, 2, 3 baqa' 21. Malajr. Isek tfal xi ħaġa sħuna fuqha fil-fatt inti qiegħed. Għall-ewwel bdejt naħseb illi Il-bozza. Il-bozza. Ma dik għalli di għandi bħala fil-basket bħala eżatt. Assolutament ma tarġejna provajnija bħalma rajt inti, ma taraċ għassu. U jien kien hemm momenti li meta xelet il-piramida ħassejti subbart jiena. Però ma nafx. Tistax tagħmel link tagħha. Eżatt, tista' tkun sensazzjoni ta' li rajt l-equipment jixal u inti awtomatikament qabel ħassejti subbartek u mbagħad xedet il-piramida. Imma ifhimni, ma nistax ngħid li hija link, ma it's just a kombinazzjoni forsi. Jiena li hija kombinazzjonijiet kienu. Ma nistax ngħid li llum rajna xi ħaġa li tagħmel sens, fimt? Proset, ġmin. Grazzi lilkom. Grazzi, għax vera ħadd gost. Proset.